u stajna nisimgħuha tfaqqa mal-art tal-bitħa tal-iskola. Sakemm wasalna biex nispiċċaw l-iskola, ix-xita kienet waqfet. Allura ħriġna mill-iskola bl-aġel. Wara l-iskola, bħal dejjem, biex nasal id-dar, irid naqsam triq iż-żurrieq, triq it-tellerit u nimxi fit-triq il-Kunċart. Minn hawnhekk jgħadda ħafna traffiku. Isimgħu kif jinnexxieli noqgħod attent meta nimxi fit-triq. Il-mamma dejjem tlesti li b'plazzu, jien tallimt li fl-ikel ma nkunx flitt, naf li l-mamma tagħtini ikoll ikel sustanzjuż, mhux dejjem ikolli abdiet il-brodu u l-maqarrun imma tallimt li mhux sew ingerger fuq l-ikel meta hawn tant nies fid-dinja li kuljum m'għandhomx ikel biżżejjed biex għall-inqas ma jorqdux bil-ġuħ. Fil-matematika u fl-Ingliż. Wara l-estate il-homework tal-matematika, iddeċidejt li noħroġ ftit għall-għalja fil-ġnien. Hemmhekk qatt nosserva ftit il-birbux li wara x-xita li kienet għamlet wara nofsinhar kellu xalata. Ma domx wist fil-ġnien għax l-arja kienet friska u ħassejt il-bard. Dħalt ġewwa l-estate il-homework tal-Ingliż u d-dir tal-kamra tal-logħob li għandna d-dar. Qattajt l-isbaħ nofsija nilgħab moħtilina.
biċċa mid-djarju tiegħi ta' nhar l-erba'. Grazzi lill-istudenti tal-kreattiv li bil-għajnuna tagħhom stajtu nwaslilkom l-istorja tiegħi li nsemmulkom.